Nemmen li l-modell ekonomiku jeħtieġ bidla. Sostna s-Segretarju Ġenerali tal-General Workers Union Kevin Camilleri f'intervista li saret mal-ġurnal Malta Today fejn semma kif fil-pajjiż hawn bżonn aktar dixxilpina u immaniġġjar aħjar tal-isfidi li qed naffaċċjaw. Huwa tkellem dwar kif Malta għandha tiffoka aktar fuq l-importanza li jinżammu il-ħaddiema barranin li diġà qegħdin f'pajjiżna minflok inkomplu niddependu fuq influss kontinwu ta' ħaddiema ġodda. Kevin Camilleri qal li f'Malta diġà hawn ħaddiema barranin li għaddew mill-proċess ta' due diligence u għandhom ir-rekwiżiti biex jaħdmu f'pajjiżna. Huwa tkellem ukoll dwar l-isfidi li qed jaffaċċja pajjiżna fosthom il-pressjoni fuq l-infrastruttura, il-qtuħ tad-dawl u ekonomija li trid tkompli tikber biex issostni lilha innifisha. Dwar iż-żieda fil-popolazzjoni, Camilleri qal li jeħtieġ niddistingwixxu bejn dawk il-ħaddiema barranin li qegħdin f'pajjiżna legalment u dawk li jinsabu hawn illegalment. Kevin Camilleri qal ukoll li l-investiment fuq l-aspetti diġitali u l-intelligenza artifiċjali huma l-akbar sfidi għal ħaddiema. Fil-waqt li jirrikonoxxa li l-intelligenza artifiċjali tista' twassal biex jintilfu ċerti impjiegi u qal li hemm aktar bżonn ta' regoli aħjar u aktar taħriġ għal ħaddiem. Madankollu is-Segretarju Ġenerali tal-General Workers Union semma kif hemm bżonn ta' aktar flessibilità biex inkomplu ntejbu il-kundizzjoni tal-ħaddiem.